Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Qabel ma nibdew, nixtieq ngħidu għandna live show ġej, ma ninsewx għandna live show ġej. Guys, tickets għal bejħ, 30 ta' April u 2nd u 3rd May. Tickets edin fuq buytobacon.com, tistgħu sibuhom hemm, ibbukkew issa xem iktar minn 50% tas-sala lesta mibjuha u naħseb hemm ċans ikun ħafna iktar tas-sala tal-iljeli. Tal-iljeli, tas-swali jiġi għax multiple salajiet. Toqgħod. Imma insomma għomlu da il-kodba tal-Aramajk. Eżatt. Faqalhom malajr l-sponsors tal-live show li għatiduna għatid Black Box li met juħsib il-sound u dak kollu li jem bżon għax il-sala is what it is kbira, so it's a nightmare to calibrate daw l-affarijiet ekko backlight li kif batnilhom ir-ritratt ta' xirridu xsadna l-alla. L-sponsors tagħna li għatiduna daqqatit ukoll Bullu Beef Takeaway, Megatech, E-Cabs ser ikollhom ukoll code BUB code li ser tistgħu titfgħu flap u teħdu discount ta' 10% għal vjaġġi li emmulaw. Saigon Food Truck ukoll Stretta li se jkunu hemmhekk bil-birra tagħhom, it's fantastic, try it out guys. iStage u kolli għet jihdu xsib l-stage, l-elevated seating, il-seating kollu, Wild West Bar and Grill, Gozo Creations, joħsibinna l-Prinz u koll, Jessica Conti bil-makeup, CAMC Security, 360 Safety, Peak Insurance u anka Ozo Cleaning, se jkunu għedin jihdu xsib il-tindif tas-sala wara kull live show. Methodography joħdinna ritratti s-soltu u l-mi-media din konet jiġbet il-video biex did-darba noħorġuwulkom b'mod eżagġerat ta' 4K u ħajħorġuna kollox u ħajkun very, very well produced. L-libba xaħri kemm jgħad ħażin. L-libba kif ġitħa. Aw, taf kif għaddejt minn mal-birra minn. Inti vera, tiġateni episod li għamil tadi, mux minn. Ma sissa zom, inti għattajt near miss. Taf kemm jien niprofa ntaqala l-mara miex xiri ġifieri dawn l-affarijiet, ma nistax tgħid li kważi. Kont għamil tostja 3 xhur naħximen. Mort fuq vapur u taqqal. Vera? Mort fuq cruise hekk u taqqalta. Dak hemm ħafna sailors ta' fuq il-vapur, dawk mistaġbin. Għalhekk ħareġlek Samrani naħseb. Smajtu minn hawn. Captain Phillips! Rġajna għal episodi ieħor Bite Bacon number 30 and a lot, ġifieri għadna ħajjin u għanla volja wara l-varanga ħessil li nqal online. Għadna u nixtieq ningrazzja kulħadd tas-sosten li tawna u wkoll il-ħessil li qala. Imma, però llum qegħdin hawn. Mistiedna speċjali. Nies u sinjuri, għalfejn dak sinjuri u sinjuri. Għax ladies and gentlemen, ma s-sax tejda bil-Malti. F'Arli. Għalikom il-lum, għanna lil Jasmin! Ma nafx kull-jom! Hamada. Nixxil lost. Hamdan. Jasmin Hamdan, thank you very, very much tal-li. Actually, meta konna t-produċi tal-programma minna xissija nipruvaw. Xiex. Issa tkunu tafu għal xiex. Għax ħankunu ħanżru nafu għektar. Inti ġa daqxie, inti daqxie popolari fuq social media. Ftit. Ma issa tkunu tafu x'tagħmel eżatt. Għajdu għana ħankunu sinċiri mal-ewwel, alright? Għana ma ċerti minn inti ġifieri, I mean, jinsirt nafek through another person, u kellna bżonn nagħmlu naqra research sew, tħanna deep, għax ċertu nies ikunu famużi bħala pereżempju għandna l-Gerald għall-episod li jmiss. Kważi qassaqsejna xew ma fittixna xejn fuq, għax nafu kollox. Imma inti Apparti li ssib fuq bullshit imma insomma. Ija, right, it's fine. Imma kellna bżonn nagħmlu naqra research u wara li ġerrej nieħd 3 darbi tal-sormok. Alright? Komplejna ħadna break,
ġerej niħsed darbit oħra. U sibna daw il-ritratti. Sibna daw il-ritratti li. Issa, sibna daw il-ritratti. Issa, Sejvjajnijom. jom. Ġerej niħli l-xulxin għal-sorma. Umbat għadna naħsbu. Għax, bil-forsu, da affarijiet da jek ta'melum. Infatti ta' Gerald l-istess għamilna. Siru ta' fuq jisiraw. Ta' Gerald dekka L-istess għamilna. għamilna. Kull gas namlu ekka. Ostja, Tella ritratti differenti. spuna. Reċu nsaqsuk naqam mistoqsijiet fuq il-ritratti li t-postja inti, fuq l-Instagram tijak ġviri personali. Tella l-għu ritratt spun. Issa da, per eżempju, dan il-ritratt sowa. Dan il-ritratt, dana ħattu ġifiri qabel, jew wara li tak xeba raġel għax tpoġġilu fuq il-BM. Tijaj. Eti, għajdi. Tijaj, Kif jistajku? Parkejt u d-dimkot bis-serjeta. Kemm il-liba ma taħmluhomx il-karozzi n-nisa? Poġġu fuq il-karozzi. Poġġejt bil-mod. U dak iż-żmien ma ħodx niżel kemm niżel issa. Dak iż-żmien ma ħodx niżel. Xort tal-pist fajtu billi poġġejt bil-mod ma bil-ċej, ġiviri. Ġi tkun ġentilu. Emma. Ma nafx, jena ma npoġġi fuq xej, jena vera nibżal inkisser kollox. Inti, Għandkom fobja, għandkom Kiku hekk ikun warajek. Kikku xismu jiġu għaw minn dawk li tara fit-toroq. Jisu hemm wieħed waħdu. Tal-bot jekk impoġġi fuq jiena chips inġibu. Għandkom fobja mit-toilets li jkunu maqtuħajn mill-art? Dawk li jkunu muħlim mal-ħajt biss? Għandek fobja raffintu kol? Int kemm Le, illa lax fobja għandi men. int meta kon żgħir omma kienet taħslek fit-toilet jew xi ħaġa. Għax jien kollu semmi toilets brother, taf kemm darba Għandi semmejthom. fobja minnhom. Li ma kien jipparikjaw kien toilets. L-axar darba ħassejt nirqa ħażin, ġifieri, għaxet li ma naħram kien jien u l-axar darba f'ajtulu għawillu kimenna Għawek? nibarma da wara dak l-ostja takeaway li ġibna kien fi Caesars, Elidos, Caesar sauce. Caesar sauce, vera soppa. Ostja. Qabel ma tkomplu, dak il-mikrofon tagħha jarsaqna aktar vision tagħha ta' Tajjeb, hekk, proset, hekk. Għamilu lana oħra maħalqa, please. Ma nistax. Daw l-affarijiet. Ma nistax. Għamili xi kelta. Ħannidej. Data wara l-boyfriend tiegħek. Liba, brother, ostja. Xit leġin ġejtaw. Ma daw, jiena kiku nibżew kol nibat għal-mara fuq il-show tiegħek, jiena niġi kiku attent, attent. Proset, ostjax BMW għandi. Għallu ritratti għol. Diċara. Għalli xedda bil-helmet għaw. Għax tak xebar raġel biex taddib benġin fuq tal-BMW, għax poġġejtlu fuq il-BMW. Għax għandek mutura, għala fejnu. Għandek mutura da bil-edda fuq il-bank. Zejda. Dakax xassek xabbalek xejtlu l-BM, daw xaffarijiet huma. Zejda edha bil-BMW. Dejja minn domestic violence, sorry. U fuq dal-motor. U dawek, da 1 to 5 lejat. U iż-zoppe da tifraħ bil-1 to 5. Aw, ħafna nisku jaħsbuħ 600 ma nafx kif. Demma le, ma so, it-tnejku big da għallu lek da motor jiġri ħafna, jow, Le. Ma stajċ nġib il-licenzja kbira. Once again, għalix libsa l-helmet, you're quite safe dak il-motor. Dara ta' jimxi bil-mod, dal-ossja motura. JD wara assortment pasti mill-fontanella jaddik bil-pass. Bil-relax ta' ġifiri. U għajja, ma biex tibda tajjeb. Jiena, Ma bizzop ta' scooter. jiena laqqas bi scooter ta' saqaj ta' tfal. Għalleċ ma Jien nibda. nibsa wkoll. Għax jiena nixkana xkanatura ta' Ġesu Kristu, naxxi familja żgur. Bilanċ ta' xejjos. Ma għandekx ċans. Jena għandi daqx, inti tifhem għandek il-moturi u koll ġviri, Issa le. Le. Għax kienet ħarġet li mara bess. Mollita. Kienet ħarġet li mara bess UV, men, minn stop sign. U motor jider. Kemm il-darba kważi kienu ħajtajruni, jow, Spiċċajt tibza. Biex nibza, jien nsuq sejf, imma n-nis. N-nis. In-nies hemm naqġen fuq barra. Għalek kien hemm- bħejtu. Kont ħani xi motor ikbar, un batta rast u maħallinix. Ma ħallejtix? Għamilt, Sewa, bravo. proset, naqbel. Zuppux kimondi. Teħna għara ċansa xħirġa bravura. Le, xej, le, reġaddaret, imma. Reġaddaret. Daka pala moturi, tax mistek tixtila bis moturi
li kunem fil-magni tal-ħasin. Dawka konċerti tixtrihom la dud. Il-bqija, vadek Ħallik mill-ostja Honda Whirlpool. Kendiħa. Onestament, kif rajt dal-da, ġitni f'moħħi viżjoni ta' żewġ muturi li parkjaw qudiem id-dar tiegħi. Kif iżżobb, men, tixxi mutur elektrik. U ma taħsibx li ħata għannejk, mela mutur elektrik li da. Ma tisimawx. Perikolużi għax ma jagħmlux ħoss. Apparti dik, That's very true. perikol qabel kemm jimxu, men. Umbat fuqhom miktub vilment Imola. Li hija race track. Vilment. Le, ma ta' Aw, nejdu di ma jimxux, jiena ħabib tagħna tiegħi ta' ref għandu karozza elektrik. Le, l-elektrik, xek tu għol li jimxu l-elektrik. Tal-iskantament, vera blaħos bla xej, imma skeri l-avvanzament. Immeħe ma jkollok miktub Imola. Isni jena na meta ta' Rocco Mazobbi, le. Ħatmu ħajem minni. Le, nitnejek bija nifsi zowa. Fuq dar it-trat, inti zitt. Inti zitt ħafna hashtags kont. Kienem hashtag Imola, hashtag 125, hashtag ek. Issa ħna għek riġna berba hashtags. Għalfejn ma nizzilġ hashtag ħana saltart, per eżempju. Vera, dak iż-żikut naħdem. Mux għalek ħata saltar ta' il-motor slow, men. Il-motor slow. Dak sajt tikteb hashtag BMX. Isma, kolħat fi traffic u jikun nasal qablhom, dik l-importanti. Hashtag minimoto. Tiftakar kien hemm żmien tal-minimoto kolħat għadde. Illa allu kemm kien bestja. Hashtag, ara, per eżempju, tarom hashtag 125, u di oħra, di għal xiex tfajt 125, tal-mistrija, ma nirreklam. Ma nikdibx. Minix blaf, nikteb li 125. Proset. Hashtag Sundays, hashtag Sunny Days dik. U jinnaf kelli dwejja dak li xogħol ta' dwejja dak iż-żmien. Imma Kienu l-kagosti għaj. ma hashtag nixroba toqotaw. Toqgħod tajba. Toqgħod tajba. Hashtag daħħalu li f'sormi. Għara kif intfajt hemmhekk, iġifieri bil-forsek, kum. Hashtag erġaj ġerrejtu għal sormo. Toqgħod dik hemmhekk, kum vera toqgħod. Kif il-pastaza dik il-mara marret fuq il-programm ħallu għajitnejku bija u dimwiċċa. Xiktar. Rizat li jmissi, dan għatijak u kol tal-lajtu dan xolok. Spieganna naqra, malaj xinu. Mela, għandi naqqa weird hobby. Mish foot fetish jew hekk, alright? Ja, tħobbek, inti li l-ek naqtak tħobb is-saqajn, ostja. Għandek dak il-witċek. Skont. Estridu għandi ħabiba dbiħ il-feedbacks, eh? Vera. Sa nitkelmu fuq għad il-bicċa xola, ġdi. Din ostja. Emma jidenna fuq. To be honest. Da vera mux xejn ġifiri. Jina inħobb joġbuni ħafna postijiet abbandonati, inħobb il-history tal-buildings antiki u ek, fimt. Il-kwartier nazjonali tal-nazjonalisti mort. Fuq ek tejd li xejn, għax mandiċ ideja fuq ek, vera. Pero da ġast sibt tratti ġo jisu kien trader abbandonat u naħseb xi 20-30 years ago kien joqgħod ħattem u sibdaw ħadd titrat. Jena xi ngħaddi komment fuq li qalet jeż ta' qabel ġifieri li jiena nħobb is-saqaj. Nixtieq nikkonferma jiena mhux is-saqaj li joġbuni li dejn. Okay. Tan-nisa. Il-platti bl-idej jaslu. Wow. Tini wahda f'20 minuta. Tini wahda f'20 minuta. Min għamil kafe dal-għodu għadija? Jiena. You bitch. Għandek raġun, kon bitch ta' kulħadd illu, vera, imma tstajjeb u nkun dit kun naqqa bitch la' għole, bitch kodu, naqqa equality in the household, du. Imma għanna ritrattiħon. Naraw. Di il-BMW li xejt sawa, dik is-sirt qabel. Ma xejtiex għandi għada mbarra. Waslet il-timing chain immost, ja. Da ritratti imma, ritturi l-nies kif tidher il-karozza. Bissapun. Di wara l-ksejn jilek. Ejdela. Di kif tidher il-karozza wara l-ksejn jilek bil-liba wara l-ġerejna għal-sar. All right, boyfriend.
Kif jiġukom daw it-tots ma nafx. Vera, actually, għodu jasbu n-nis, daw għahna nabru production meeting, u naħseb li vera jasbu l-ġenajni ġibiri, Illa-stja. Forsi xaħat vera, daka mux vera li batana kien, forsi xaħat vera kollu saru jemnu dal-ħar n-nis. Jek xaħat għandu l-kulur li bata dik il-kulur. Marru għat-tabib. Fakin morru għaraw xantkom għazin ġiviri. Kemm darbetta, tija yellowish grey, għax sabiħa li tkunu tafu nfakkar Mela, thank you for the information. Yellowish grey. Apparently, apparently, jom. Ma fadallek xħajja, Yellowish grey. Għalet il-report yellowish grey? Mux purist kien hemm. Ma għandekx is-suffera, Nispera li le. Jiena ti isma' raf, inti xkun tista' tgħidilna jew ma tix tidħol fiha. Turkos. Mela xi jevitar. Jiena għad ma notajt taint ta' yellow fija tiegħi. If you start coma, then shift on tipex. It is yellowish. Ej, ben, jiena color blind. Jista' jkun colorblind hemm naqata yellow. Yes, Mux forsi mux b'saħħet tal-lebalx. Marroċ il-ħares. Tarroċ il-color palette ekku tara, mela. Dana, għandu naqata chroma, 62G, 74R. Ma nafx mela narrendi, issa mor niċċekkja, ma jek jettejdu li konna. Bieġe jena fuqek li ktar li noqot, għax inta għandek l-aktar tfal, illi batijaj tajba. Tidduqa biex tkun Jimma nafx, dana JD jista jgħid li jekux vera jew le, jew jek sejjer zbal jew le. Inti għandek missirek arbi, u inti stesset il-JD, allora, li għandek daddy issues. Ija. Naħseb n-nisa li għandhom missiru mara, arbi, nofsom bid-daddy issues. Esma, mux aħna, da, etnejdu persona. Naħseb, mish jibbil. Għandek missirek arbi għandek daddy issues. Għax daw kif faqqaw tfal bla doċċu. That's true, vera. It's on factory, vera. It's good for them to do it, vera. Fil-inġi li xu ġifira xem ħafna, allura, obviously, xem ħafna għandek inqas attention. Mux ekk, daddy issues. Drajt, kem għandek aħwanti? Da mandiċ. Safejna fien mandiċ. Safejna fien. Jafem, safejna fien mandiċ. Ija, possibli li jem, agreed. U diċini ġifiri ta' missirek li darba mort kelmu ma kelmek xlura, ma stax nifem xini. Satajdi forsi dijek tista dajem tina n-numru tijaw, ħalli ngħidlu kemmu leġenda. Biex ġiet tifla tijaw ġi għala z-zobbu minna, tajba, Dak bazzikament, ħajti naqqaffakjata għalek nħobb id-dark humor. U nishtiq nejtu kol għal-minijat ħafna l-ura fuq daw l-affarijiet li dark humor literalment salvani jek tista' tgħid fil-ħajja għax dejjem bajt pozittiva u dejjem affarijiet hekk ħadthom bħala ċajta. Meta kelli 15 kien rabbini missieri u mbagħad ommi tipo qalt li isma' dak mhix missierek ta'. U jiena like iż-żoffa x'kema dekwa tgħidli. Mela, u ta' 15 sir naf u dali kien rabbini għal 15 years ma rridx jaf aktar bija. Keċċieni batni noqgħod għand ommi. Ovvjament kelli naqarrabja li ommi u kont naqa kif taqbad tgħid. Teenager imqarba u meta laq 16 sena tlaqt Malta għax fin kont noqgħod l-Ingilterra konna tlaqna żgħar minn Malta. U ġejta hekk noqgħod waħdi. Kemm tidru hekk. Qed naqbad ħanikdem il-mejda l-ammont ta' programm li ħxejtilna. Story short, alright? Ġejta u Malta, għajt ma' missieri kien l-liba bażikament fuq kemm għandek. U komplejt bil-ħajja, rabbejt li nifsi ta' 16 sena. Kollox waħdek, għaddejanti ġifiri, jek. Ġejt Malta waħdi. Tag life, proset ġifiri. Mandek għalfejn ta' proset ta' vera fucking proset. Taqfa pozittiv straight. U dark humor, eni ħafna. Forsi ħattijħor ma jifimiex, imma dark humor vera tipo It's a peace of mind u għax inti taqbad ix-shit ta' ħajtek, il-damage u l-hassle u inti biex tipprova tgħid ma taqax dawn ħażin u taqbes mill-liba fucking ċintijiet u whatever.
Tejt fakit, għanu, aħjar nitħabbija il-ħessel kolla tal-ħajja ġifiri, Aħjarek mill-li naħxie ħajti ju. Issa jan kont se nistaqsik, għax inti għandek storja fuq da missierek putattiv. Putattiv xizzo. Xinu putattiv? Putattiv. Vera, ma fxiex putattiv. Xie tib ta' marda. Putattiv xini. Putattiv, ġifieri. Inti qatt ma smajt San Giuseppe il-missier putattiv ta' Kristu. Jena nafu San Giuseppe il-Kurnut. Wow. Le. Għaliex. Ma jow ek jow għara ġviri. Le, putattiv basically jkun stepfather bil-Malti. Putattiv jiġi stepfather. Stepfather. Għat ma smajta. Le, għavvera għasidea li putattiv stepfather. Vera jiġi bil-Malti. Klim tqal. Missir ta' tarġa, missam semma għana aktarek, ġifiri, big time, Ġifiri, ġifizom. Alex Paul ta' tarġa, u Stepfather tagħna. ħaxfi ħana nifim so, yes, ġifiri, ommok kella lilek. Kienet mizzowġa ma' missirek. Imma. Divorced. ċiġifi divorce? Divorce. Mux ħan nidħol daqsek fid-detta. Eżat, ma' bżon, imma dak ma kienx missirek. Eżat. U ma kienx jaf li jinti mux bintu. Eżat. Ba Grande Fratello, fucking kienu jamlu. Child's play. Heyday fuq għaddi, Umbagħad, u jien li rabbini kien Palestinjan. Biex taraw kien bi aktar fakjat għal ħaġa, iż-żewġ il-kuġintu. Tajjeb? Ġifiru kellu naħseb xi 50 u kuġintu kellha xi 26. Ora ma tantx nistennejt fuq jekk għax l-Rustjana iżgħar minni. Irrelevant, kemm għandha żmien? 27. Kemm għandha żmien? 20 għandu. 20 tajjeb, u. Wija, mux Imminti ma tibżax illi di. Isma, inti ma tibżax illi di b'dal ix-xus kollha ħad tiġi xi serial killer xi darba. Għaw, l-ħobna raħħu dak il-documentary. Tara, nibżas jak jien. Imminti, di ta' daddy issues jiena ma nistax nifhimha fikom in-nisa. Għax di għax għandkom bżonn daddy biex jgħalmek kif pull bil-wifqa. Dedim xemma jgħalmek. Jira bejt li l-nifsi ġifiri ma kellix bżon. Lek, inti kull mandek bżon biex talmek kif taħsel il-platti. Mandek xalfej. Le. Kunċ. U għadkun jitmek s-sitjar, intar minnu. Kun preċis. U l-platti u l-art. Ankunu propriamente. Jena naħseb li joddu għof. Jiena missiri. Kollox 50-50. Jiena missiri. Jienu l-arus innatfu fl-imkien. Tajjeb. Ux veru. Ux veru. Jena tamel affarijiet to great lengths biex tuħu dak is-sor, men. Bravo. Jiena missiri. Hija ta' ħajti dak. Missiri ma tantx tipo, kien missiri ta' bib, kien vera busy, kien kollu għaddej, ma tantx kellu daw it-tip ta' mux ma'allimnix ta' ma' very academically focused missiri, fucking legend mill-gbar. Imma l-iktar ħaġa li konna sepp nara għal missiri li kienu l-bajt tijaw. Wow. Meta kon zaħir dejjem niftakar kont imur nqajmu għal of-senar, il-mur nqajmu għal Xkont of-senar. għajem? Xkont għajem? Le, xo kien jiġi, kien jgħamil ġurnata miskin jaħdem, ġifiri, mbagħad kien jiġi d-dar, jistrik, sija jerġa' jkompli jaħdem, ġifiri kien jagħmilek easily mis-6 sa pereżempju sal-4. Jiġi jagħmel seri, qed imbagħad imur jagħmel mis-6 sa 11 fil-kull jum xogħol miskin. U l-mara stja, il-ommi kienet tgħid isma', mur qajmu d-daddy, all right, inmur. Mur hemm ġifiri, u kien jilbes dawk il-boxers. Tal-basketball ngħid li jiena. Boxers vera. Wara Johnson. Vera. U kont imur biex nqajmu u dejjem konna naralu, hemmhekk il-bajtu kellu barbajdiet mistieri tal-blieħ. Mish taf xejġej ta' segbirit. Da! All right, yo! Jena, mux biex nissuspetta. Mistieri għandu l-bajt bar, vera. Għadellik fuq il-familja tijek, imma ommok tibatek. Missierek jilqak bil-bajt barra, brother għandek familja fakjata. Nipreferi ma jkollix familja. Kellu l-bajt jisom passion fruit bil-growth hormones. Oh my God. Mux billi bazzaġarati kienu, missieri vera legend, nħobbok da. Vera king. Jiena naħseb
Taf kemm nipprova ngħidlu? L-aqwa show li qatt ikollna jekk inġibu l-missieri jew. U joqgħod jaqla l-ħara kemm jintifel ħażin. Dik l-iktar show kbira li qatt ikollna. Ġibu. Problema ta' xejja. Tkun legend il-pa legend. Imma, tal-li fuq daddy issues. Aħna għamilna naqa ta' indaġini. U morna sibna l-missieri. U għamilna Sibtu zoppa, sibtu jid. Aħna ma tafx. Aħna ma tafx fġimaw nofs kem kapaċi namlu għaffarijiet. Kapaċi waqaw l-internet. Ma tafx il-rizorsi li għanna, jazza, right? Xodħoġ tiġi bidnejk. Għalik, missierek. Mux għadaru dak it-tifla tibeb dik għaddib fuxa l-gidib landa gidib da' summa meta darba għad li tqattala kudum. Ma jistax ikun li binti. Xbajt inġirra ħalija. Ma jistax ikun. Kiku binti, kiku zubbi ma jebbis isu kulluna minn tal-kupla tal-Mustaqim tal-Bakuna taqqallef fuq Instagram u titlaqi lebsa isa Sailor Moon b'annies. Ġudni għana Sailor Moon, Ajwa. Kull lebsa isa tifla tal-Form 2. Perfetti it-tgħallid biex tamlu baby ta' 14. Jaffi kullu kissiba repeater biex ta' 14 tkun għada Form 2, ma jimportax. Ta' 14 u laqwa żmien biex tfajla tamilla baby. Ta' 14 tfajla l-kulla s-saxħa li tanti kulla s-saxħa li ġurlok il-karosa bisninek tittu jaxħelek minn ma taħli one side patrol. Xinu? Għalqet il-15, wallahi, problemi kbar, wallahi, għalqet il-15, wallahi. Problemi kabira għandek jekk jitfajla l-qatlek il-15. Di kif jista' jkun nekul ħin biżżejjed biex tuħsibek, ħsib il-baby waqt li tagħti low levels. Anti ta' raġel ta' idejk soda fil-waqt li ħafifa ma tistax tħalliha tieqaf turu kalfini tal-banju biex tmur il-privat tal-English. Ma laħdix ġinnu jew. Għalhekk aħna nabqgħu lura ħdejqana b'oħra. Għana Sirjani, kawma bravi. Żewġuhom ta' 8. Kunu frankaw il-parti tal-prexettu mbagħad kull ma jkunu jonqoshom il-festin tal-Grizma. Ma wajja kemm jista' jiġik dal-barbecue Paradise Bay li b'dak it-tarrax ta' Ġesu Kristu kulħadd jaqgħad qalbu u ma jiġik ħadd. Fuxxa dwejja l-għanda dik taħdejkum li ma tmux teħdu fuxxa l-ħmix ta' widneja jaqterx tajt li għana mis-sera naġinti għaxxabba mus fit-tuqba ta' surma sabiħ l-għanda. Tuqba ta' surma. Għax jak inkun nafem il-5 snin, 5, 1, 2, 3, 4, 5 snin insawwa ġismi għal-binti, emmur naqbis pep, femtni għal naqbis! Stanna jidilom, għana l-kuġini tijin. Xmestija, li għandi tifla ta' 30 sena u għana nġirriħa lija? Meta dawk ejlum jgħamlu 6 mawlidum minnu kien għad għastel għalum snenum. Xmestija. Mux ta' bxaj, pep ma baqux taħħul il-maħzi biex tamil il-bumbi għall-Iran. Ħasra, dik inna part-time tkun trida ma' ġinta. Biex ma' tisa li għakulli il-mara l-kbira ħata laqat 18 sena, ma tafx kif saru l-nisa tal-lum, għerdu kullux. Mobile, iPad, il-xafitta tal-kantina li nżumma fija, jawix tal-liba kullux kun jridu. Baleba Fiġi. Fiġi. Niprofaw, nwaqfu dal-program ta' Ħajaboduk. Jiddar id-ribatu l-avukat. Vera, ribatu l-avukat, għax da heavy. L-aħjar li taqqa l-mara ta' dik li ta' heavy. Nibatu ulu, tajba, ma' proset piġa ġbitni. Kienet ħafra tajba, proset. ċafċaflu. Kem faddenna paper? Mela, aħna fi issa. Il-PJ mux batuħ bla condition biex jifalluna ħajġib daw maw. Xaħa, ma daqstat silma, ma nkun sorpris. Inti xie undercover spy tal-multiverse, xaħġek jew. Xed t-prova tagħmel, ostja PJ, madonna, biex twaqqafna. Minn kollox xed t-prova tagħmel. Imma inti ġifiri kont l-Ingilterra ta' 16 kont l-Ingilterra, ġejt wahdek għaw u mortejx għant wieħed Eġizzjan. Dix kienet? Le, ma mux nejx għant Eġizzjan.
Ma nkdimx bizzejiet mill-lara posti. Ma tal-lim ġusti għalla. Le, dik m'għandix taqsam, kont Jaw slow learner inti. naqslu. Naqa relaxi, għazzejja. Xanda xtaqsam dik ġviri? Le, dik storja oħra. Jien meta ġejt Malta, kont sibt post, kombinazzjoni kien arbi, kellu l-flezzijiet u ovvjament ta' 16 ma stax toqgħod waħdek imma kien irranġali u kont nikri post ta' 16 diġà. Dak iż-żmien naħseb Burger King kont naħdem, insomma tgħidlix għax sponsor. It's fine. Dak sel qonna sim naf. It's not fine. Ejja nordnaw McDonald's. Ejja nordnaw McDonald's. McDonald's. Battilna laħħa darba, kont battilna messaġġu dwar di tal-bajtu ta' bacon. Tal-livaw. Eżatt. Jina dak il-verità, kont naħdem dak il-xogħol u tlaqt. Madonna sper ma jamlu li xejn, ma kont tlaqt, għax jien kont naħdem Burger King ta' Paċivil. Ok. U xaħat remetta fuq il-mejda. U l-manager għalt li natfu. Għattila, 650 si għanti ta' ħana għafinna fil-remettar, vera. U bat spiċċajt laqt, u skonna. So, għamil. Ovvijament ma ħoċ cleaner ma ħominti. Le. Kont naħdem night shift u l-ar Burger King ta' Paċivil, kullħat ħara. Kemm ilu da? Ilu naqtu. La, Burger King ta' Country, ma dux hemm, le Burger King ta' Country, jew għadu hemm. Le, mek għadu, refurbished ġifiri, issa. Ilu, għastjax eżagerazzjoni. U ma rix nanta fenometer, naturalment. Ovvja. Tara kif għandu raġun Joseph Muscato li għanna bżon l-Indjani. Iwa, ma torna di, Maltija natfitu! Maltija natfitu! Maltija, tara kħattara kif konna! Għal-darba jiret dikwieta. X'kienet il-question mażof kif il-sejt? Mela, il-question kienet. Xmort tamel l-Ingilterra ta' 16, apparti ti kolli kell-ħazin. Vera, Għandhom mikel ħazin. Għandhom ikel vera ħażin. Ħazin. Jien nitla ngħidlek il-verità, mek kważi kull xahar nitla ħabba xogħol. Nbieħ id-ditta tiegħi ta' ġusi u hekk. U wis ta' dwejja. Ħazin, le, għandhom mikel vera. Il-vibe, it's depressing, you know. Jien personali għamilt kważi 10 snin noqotem. Nista' ngħidilkom li kemm intkom laki għaw Malta għandkom temp sabiħ, vera. Għandna, vera kollox. Ja, Maltija, le, Imma biex tapprezzaw, għax kulħadd jgħid, l-Ingilterra minn sabiħ. Le, diżastru. Imma tkun toqgħod hemm ta' dwejja men, ta' dwejja mawx qed ngħidlek. Holidays sabiħa ovvjament, imma meta tkun toqgħod hemm. It's very. Per eżempju, l-school culture tal-Ingilterra, insomma kont mur skola. Biex kemm kont niġibu. Kien hemm nisbojot jew Pakistani. Issa, surprisingly, fl-iskola tiegħi kollha bojot konna. U li kienu jgħidu li sewda. Kont niġibu li ħafna xuftejja għax kienu kbar, għax xari jefrow naturali, fimt. Kont niġi ħafna buqli dak iż-żmien. Ġifieri sekundarja tal-biża. Jien kont edha Kent, mhux Londra, xi mbagħad Londra aktar multiculture. Fej Kent edha. Kent bal-Angliżi, jo. Astja heavy, jo. Dak l-Ingliżi. Għax mux ħajamnu n-nies, ma mux ħajamnu. Di vera. Inti meta wasalt mill-Ingilterra, tlajt f'taxi ma' Eġizzjan. Le, mish dakinhar, kont nizejra. Dik storja oħra li kienet ġrat fil-futur. Diġu mela, missiera Arbi, ingidmet. Eġizzjan jikrel għal-flet. Le! Mela xiex? Le. Il-loner seat ma nafx jekk kien Eġizzjan, ġas naf li kien Arbi, fim? Kien Arbi, u hija. Eżatt. Semaw dieta. Teleġġo taxi ma' Eġizzjan edin. Ma għamil fast forward, di ma ndix taqsam ta' meta. Sanixin għarret nisma fuq diju. Jina jisu għara ma tkelli xi 22 kont naħdem cab driver u real estate fl-istessin. Insomma, darba minnom kelli ġurnata off u mort paċi fil-ġejt ħara ma' ħabibti u ordnajt bold passoltu u għadda wieħed għalija kien Eġizzjan. U xejdulu, konna ħara u remettejtlu naqażejra fil-karozza. Naqażejra. Da, wara l-isma di. Ma jaċ mi għajjo ek, għansi ħaxsibi u vera kien sweet u ek, u għattore wassan id-dar ħaxsibi. He was a nice guy and not a bad looking guy.
Jien nafa dil-istoria. Stenna, qabel tibda tgħid. Ma nice guy, ju miskin. Jien ovvjament taf li tipo rabbet li nifsi waħdi. Dak iż-żmien, okej, Dejjem kont eżatt. strong u nipprova otek like soda. U spiċċajna noħorġu f'nimkien. Alright, okay. U konna nintaqgħu vera ta' spiss, I mean, for a couple of months, u fil-ħodu niklu, mbagħad nerġgħu nintaqgħu. Alright, Iġib li roses u hekk u għatta tostja kemm. Gentleman. Gentleman tal-ostjat. Aha. Fimt? You are right. Darba minna wara ftit xhur li noħroġ ma dal-ostja. Tibat li mara fuq WhatsApp. Oh, kif ngħidlek jiena li like it was perfect. You know? Okay. Jek trid niftħulek il-kamra tem wara jekk ħatiqpa mixi allura Sorry. It was perfect. Tibat li mara fuq WhatsApp u qalt li, do you know this guy? We're together. Eżatt. Qalt li, that's my husband and I have kids with him. Jien like, Isma' di. għamlu dak il-qattus li Isma' di. Di mhux hekk biss. Dak kien jikriflet biex tkun tista' tmur torqod. Għax kien kontu torqod. ġiri għattandu. Eżatt, of course. Kera flet. Naħma siħbu nimmaġina. Meta da kellu post ma mara tijaw bitfall. U kellu mobile extra kien iżommu fil-but tal-karozza. Fatt il-mara sabet il-mobile Sabet fil-bagol il-mobile. għaltli. Tipo għala da xinu? Ħażinu, men. U millux! Zoppo xinnejk landu. Ebbuk appuntament tal-braids għax jena namel extensions parrokki u braids, għak tridu kelmuni. Issa li t-niplakjaw wara dawn. Ebbuk appuntament għal-braids, mish miħaj ġal l-loħtu t-bukja, wara ma nafx kemm għadda żmien. Biex jerġa'. Ebbuk l-appuntament ma l-arus tiegħi, u ġie l-ħanut bit-tifla tiegħu. U jiena ma konx naf like ħajġi xinġi like. Uweja. Xinġi like id-billeba. Imma ovvjament ix-xogħol differenti, jrid nżomm professional, allura kont professional, battu tlaqt ovvjament kien hemm tifla miegħu issa naħseb għandha xi 4 snin, u t-tifla kienet xed jiġri. U fejn jitlu tfal batt tlaqt. U ħallejtom il-estulu xaru, u mbatt wara tela Dak irġajt mis-sek jgħid. pattejtielu, ment mur fuq it-tifla tgħidilha, hej, jek kont ninfoqa ma' missieri. No. Ja ħasra vedi. Tfal aktar ħaġa ma rridhomx. Jaraw da ċara! Le ċajta di, fġejn doluri! Ħana ġanabdu fuq it-tfal. Le, tfal innoċenti. It-tfal, xieġi li taħsbu li inti, nistanejda di li għet li inti għax li tajbu xbitni. Ġiġifi, Spuna xinkwieta. ċetlek jena. Illi jintom ġili għettu li tfal takom, naqtlok jek titla fuq dak iċ-ċint! Ġit kun dik tkun bis-serjetà, intom Kum għettejdu bis-serjetà, fil-kas nibdaw narrestaw in-niesu. Anyways, Teħdu l-morning after bil-serjetà. Mela smajna li Edna li inti kon taxi driver. Cab driver, ha. Kif? Mux applikajt. Le, ma spiċċaw l-Indjani, ġara. Dak iżru kienem, ma mux daqskema u s-saw. Biex jett nużaw n-nisa ma spiċċaw bil-forsi. U kont bdejt ma sponsor ta'kom, ma jikebs. Vera? Il-Spooner Certified Taxi. Ux. Ġviri tajba, aħna għassa. Orina. Il-ċertifikat, spuna raġeja stjaħa. Dabba ta' kienu spiċċaw l-Indjani l-għor daw jużaw it-tfal. Umbat bdew bin-nisa. Għandu, Orina, Ok, jena għandim valitrat Kem gravi. ġejt ħazin spuna stjaħa. Kemmu antik, kemm Talli aħna s-sawek sowa, aħna għanna technically għanna żewġ taxi drivers. Imma ħansaqsu li l-ek specialment, għax Spooner tal-li raġen asumu li jafom ir-regoli. Għaddu jahdem Spooner. Imma dakka Ma zgur jgħat ma tafu mir-regoli ismu. Zgur jaff ir-regoli. ovvjament. Eżatt, issa li l-ek inti stesset li mara tibza minna fit-triq, għalek waqft il-bikes. Ġifiri, għanaraw li inti vera ħaqqek xizzom il-licenzja jew li ta' taxi driver. U ħansaqsuk
naqa mistoqsijiet biex naraw jekk hux vera għandek il-liċenzja jew qed tikdbilna ġifieri. U l-spooner ħajkun qed tipo il-vigilanti biex jgħidilna jekk hux vera jew le, għax l-spooner tagħna l-provi li he is a certified taxi driver. Mela, ħanibdew ġifieri sewwa. Hija multiple choice, issa qed tagħmel test tal-karozza. Mela, bażikament ħansaqsuk. Eżatt l-istess, s-sunaw ħansaqsuk dis-senarju sewwa. Mela, jaqsam attus iswed waqt li tkun għaddejja b-80 fuq il-Coast Road. X'tagħmel f'dak il-każ? Immut. Tirringrazzja l-Alla li attus iswed mhux abjad, għax ovvjament dejjem aħjar it-tajjar ta' iswed mill-ta' isbojot. Le! Fax kemm għadek, le! Għajba katla vertejdix. Senarju, se tgħidilna, tibatu swimming lessons għand Nila Juice biex jitgħallem jew malura sa pajjiżu. Jow tibatu jaħdem ġo I am legend flok Will Smith dal-qattus. X'tagħmel? Limit tajba, spoon tgħidilna. L-ewwel tażeli. Tażeli. Jiriżik naf. L-importanti ma jmux il-qattus. Dik l-importanti. Mela naħseb jiena tibatu I am legend, that's the safest bet. Eżatt, spoon. Ma jispiċċax zombi kieku. Tajba. Ries għalej roundabout. Insejt jekk għandek x'tmur left jew right. Alrighty. X'ħad għamilna? Da fit-test jeda. Ġo roundabout, padiħla ġo dak id-dildo. Għanfat, zom. Ejja. Tiqaf mal-ġemp u tistaqsi l-ChatGPT li mu left u li mu right. It-tiela għal-m***a tiġi kif tiġi bħal Tony Drago. Xini? It-tiela għal-m***a tiġi kif tiġi bħal Tony Drago. Għatma għajtu klip dak ta' Tony Drago. Badaħsib. Klassiku. Il-listja u live fuq BBC sejjeru tiela għal-m***a. U li ħor sejjer, I think he's saying to go for it. Go for it. Go for it. Tiqaf la ġemba u tamara li jint tibda titwil ħwejjeġ ta' dil-nis ta' li sandwich bella te u ta' iċoħra. Lek dik vera fil-kas. X'qalbi tajba. Assista ħossu wiċċi bel. Il-liba ta' Tony Drago, stja. Spuni mi tajba. U tijela għal Tipparkja ta' slima. U jiġi Karl Stanjona varra wara li ma baqax nazzjonalist jeqridlek kontra n-nazzjonalisti għax il-nazzjonalisti ma ħalsulux il-bolol. X'tagħmel? Ok, jina naqaslu. Tista' terġa' Le, di dowari, di sef mu hemm barra, mhux ħadd tifhem. Tipparkja ta' slima u jiġi Karl Stanjona varra. Wara li ma baqax nazzjonalist. Jeqridlek kontra n-nazzjonalisti għax il-nazzjonalisti ma ħalsulux il-bolol. X'tagħmel inti? Nsuq ġol bahar. Taqsilulu ħasla sew qabel terdaħulu għax ma jinħasix? Titfid dashcam u tirriversja fuqu? Riversja fuq. Jew issaqsih x'toma għandu Robert Abela wara li xeba jilaqu. Lazma ta' DJ. X'ta tagħmel? Titfid dashcam? Jaqbel sadi, qabel li qabel naxa li bella. Għawi politika zero. Le, biex ma t-rispondi, xo. Jifa għan rispondi, ma X'tagħmel? t-tilet wahda. It-tret waħda issaqsih. Xtomandu Roberta Bella. Tajba. Il-laxtja. JD. Xrob ċarba nobis f'after party ta' J-Joy u daħallek ix-xogħol ta' taxi driver. Wasal bing bing. Ta' J-Joy. Qiegħed parti ta' Joy, xob ċarba nobis. Ta' J-Joy, DJ kbir, għax inti ġenzi, ostja tiġi jew le, u whatever. Imma J-Joy, DJ kbir. Tixbed żewġ linji kok ħad iġiftijak. Issa qsir raġel ħara iktar minnek isuq minn flokok għax xorta ħjar minnek meta tkun straight. Għasaltu liċenzja dak l-ostja. Jow tiqpa dila ġolewera għal-blu nissi biex iġibuk fuq l-ħabarijiet u tijaw ġimatej sikli. Sibta ġimatej sikli. Naqbel. Mela. L-aħħar waħda.
Di hemm ismni hemm Max qabel, u meta jkun hemm ismi ġifieri ġi xi ħaġa heavy bil-fors. Ma nafx nsejt x'qed jiġri ma ħanaraw, mela. Edda tard u nsejt li għalqu l-witt tal-imsida ħabba l-flyover u erdajtu ġo xeba traffic. Biddali tidaj. X'tagħmel? Triet l-apertura tan-niċċa tal-Madonna tal-Oretu. Tinċana s-salib liħen fuq l-art tal-Maġġuri ġo l-Knisja tal-Imsida faċċata tal-Golden Seven. Jew taqsam ix-xorok tal-Konkatedral ta' San Alla. Min kitibhom dawa? Kollettiv, aħna naħdmu bil-kollettiv. Demokrazija. Spooner, x'tagħmel? Aħjar ma nirrispondu Met il-festa ta' Sanalla. Tija xadna intervista oħra, dan tajna maħabib tijak iħor. Ex-kollega tijak. Ex-kollega, mux ħabib tijak, actually. Tlaqna. Xinu xufir ta' taksi mara l-isbjuna. Ux l-lesbjuna d-dolur jednej, l-ekpep. L-isbjuna. Pal-Mirjam Dalli. Dik kol l-isbjuna. Jolla għasek nimmaġinu għamet għal-kun wahdin għorok ġismi biex imbattal il-sab. Titqalleb u t-lisbjuna bis-salvaċ ma' Roberta Mezzola. L-ewel tibda Mirjam billi tqattar ċipitu ta' Mezzola. Mezzola president preparata toħroġ ċipetto jħorru tilbsu malaj. Bat idur Mezzola fuq Mirjam u tajdila x'namel mir nitfi d-dawl jew nistenna li l-kull animal ta' tajlu. Anka Mezzola. Lisbjuna. Marjam ma tariex darba b'dublet. Isam dal-pesti bħal tal-klip nisaw biex tbulti toħroġ mill-kużak. Jek din ta' taksi mish l-isbjuna zgur il-Madonna tinħeġ daq sponsor fil-rebbi għafet. Jennej lek tixbidlek l-liba qabel maġġiba. Daq taħħa wahda minn dawk li zumma fħalqasa kem ta' għadu ma toqtun fuħ, se tonfuħ Big Bubble. Ivan kemm nitratta di-zibla għana fuq minn nitkellem. Għax ma tinħeġiex. Mewil xejna lek iġi għacċans anka ma għattu simsewi ti-proti ta' ma. Ox, mux vera, ħaqqa l-mużew ta' subbi li ħobbu subbi, impep. Intħares li jazew ħobbu minn ġimbella l snjenek. Anka xufti għadbadlu bizbub li redet. Ibaħan zira għal-ma' kullħat saru jgħati l-licenzja ta' taxi l-lum il-ġurnata, Anka waħdin qas famuża mill-parrukkiet Antonella. Temmen Pep. Temmen li għallum min ġejt nitkellem fuq waħda li nafa inqas mill-inna fil-Rosurju. Isma Pep. Dili kalma Antonella. Kien tiġibni faxxizmi l-għamba. Middejx taqt nitfaħulla tefal l-Antonella jien. Anka jek ma tkunx triti. Naqtaħħat innej waqt is-seks l-Antonella. Specialment jek ma tkunx triti. Imma jnajlek balajna ranġaw bieċaċaruta mdaħla ġoħal għazawx tajt li b'susidi fuq wara jdaq tal-volo. Kem jieġbuni l-volo, Pep. Ek, jużaw klim sabiħ wisq fid-diski taħħem. ħasra ma nifhimx kelma bit-Taljon. Il-volo. ħallik, Antonella. Mikrofon jeżisti. Jina nużom li kebza deliveries għaxan diġi xwienet u kulli xabtit noqt nso. U daħħar darba kelli Antonella ħanut kienem taxi driver għadni, għadik Antonella, ġibiri. Antonella, kollettivament, aħna kollettivament, orġaw. Ġen taħxie Antonella? Iva. Kemm inti romantiku, BJ. Wis romantiku. Insejna nsemmu l-sponsors. Ej, għata show, vera, tajja. Nirringrazzjaw il-Lejtu Z Electronics li jusib it-tech li juża l-spooner għawek onlineintimates.com għal toys tal-adulti u ħafna affarijiet oħra 5pointsgrowing.com 18 plus siġar u xnafjen tu għom daqqatajn Fire and Fork li kull nar terba jkollhom l-all you can eat meat 50 illum verand il-ġuħ men verand u għedin f'nofsenar kważi, nirrekordi għaw. All you can eat meat, 50 euros bis kull nar ta' erba. Black Box Pro li juħsibinna l-audio għonek il-mics u whatever. Met Photography, jgħatawek jiġbninna ritratti bħal kull poddata. Mi media li hostjawna għonek kull podcast li namlu kol. U l-ħbib il-ġodda tagħna Stretta Beer
Pinta stretta, pinta pjaċir, ser ikunu maħna u koll fil-live show bil-birra taħħom eccezjonali. I mean, battalna ma' slow down on the beer. Vera nixorbu ismi. Jaw, slow down on the beer, għax mux ħerġa jintin, Amerikan għandu dal-ammont vera. reġa. Faqanna friġu battalni ostja. Agreed. Ġeħalla sponsor ieħor do. Naħseb aħna naħseb t-nej mill-iktar prezentaturi koroħ li għatrat dal-pajis. Seriously, I'm really not just... Weja, Mark Lawrence, jew. Botox Brothers. Jew daka u Salvo Balzan. Xavier Balzan. Salvo Mallija. Mallija, mux prezentatur u kol. Ġinta t-tejdina ikraħ minn Peppi. U le vera, imma... Peppi klassi għalija. Tlaqna komplu jew. Mux klassi universitali. Skola sekundarja. Stara nkomplu. Mela, di jimporta, sorry, issa di laf li għaj pushing it, imma bir-rispet kolli jena ritnati plug naqra l-gastana. 100%. Araw di, xie branded jeep minn barra. Ejja, naqra ħanara. Għaj kollok torina sormu. There you go, see? Juicy! Juicy! Jena actually rajtu dal-brand, I see, li soħet, ġifiri, naħseb anki fuq. Da ħafna famus l-Amerika da, ta' Ostja, very good. Ejwa, rajt, ok, rajni jessor, dak issa nitfaw on loop. It's marketing. Taf kem ħat iġġilet miegħi il-mara. Xiridi, kif ek f'daqqa wahda id-deċidejt li, għandek zawx teħwienet, right? Eżatt. Għandek wieħed butik? L-etnejn huma l-istess, Hair Extensions by Yasmin jismu. Nifoka fuq Xie wigs. xudbek il-ħwejjeġ u koll? Ija. Tafintek. Nbiħ il-wigs, nifoka ħafna fuq extensions, braids, dreadlocks, naqa differenti, mux basic U hairdressing. l-libsa bħalissa it's a wig. It's a wig, yes. Honest to God, ġiri, jiena kont fuq rasek biex ħadna dak il-ritrat ta' soltu u Aska l-idea, the roots look Quite realistic. Mux bil-liba tal-bliħ ġifiri, it's scary. Tkun tidher vera realistic, I mean, human hair u anka kif ettejt. Vera proset, very good shit, tostja. Uġi, issa tinġib dil-brand tal-Juicy Couture. Sissa ħadd, suppos mandu, ma jikupjawnix. Ġib l-exclusivity, ma un. Get the exclusivity u. Mexek. Imma hija ditta vera kellna bżonna u Malta. U mela, speċjalment jekk jiġu nisgħu għal dal-affarijiet li għamilt inti nieħu pjaċir jiena. Aħna, jiġifieri wara li daħalt il-branda, ħansa soċjali, kien hemm xi storji ta' xi Tinder dates, il-brand nerġgħu, the brand we go across it again later on. U kien hemm xi storja ta' sqallija xi ħaġa. Darus għalek żgur għalek xi ħaġa. Xo jħobbok ħafna. Qedilna Għalik inti ostja. Mela, my best Tinder date hija li ntqajt mal-mħabba ta' ħajti li hija temmek. Xiex fuq tendent għajdu. Kemm ilkom flimkien? Ħalal u sena u nofs. Sena u nofs. Fil-kont legali dak iż-żmien. Tajjeb, all right. Jekk ma kontx proset iktar ġifieri. Ħanejdu kollox. Mish vera! Kellek 90. Kienet tredda ommu meta batitlu l-ewel message ġoz. Jina l-ekstija ġifiri l-lum ġurnata naħseb għandu xi 37 u dizastru naħseb jgħat il-ħabs mill-li nara mill-articles. Mux għan semmi jismi. Le, minu xieġi minn. L-ekstija, you know, ġifiri għandi naqqa trauma minn irġiel kbar. Allora mort għal-younger, għalli trabbijom inti, bazzikament. Għad kun tista timmodijom kif tixtiq inti. Għat xsebt li forsi id-deċida dal jaħjar teħx il-ħabs mill-mieħek. Għazdan il-tiktort sabarra. Kompli għedda fuq l-ek, għandek trauma, alright. Insomma, le, eżatt, ġifiri. Jġbu ġilna ħarġet ħazina. Le, għax erġaj taqsajta fuq il-boyfriend, mux għadajd li xej, tara l-ex tijaj. Allora għaddit minn trauma, Dik laqwa Tinder date, għax kifirta għat maħsibt fħajti li fuq Tinder ħansib l-mħabba u għarkġara. Imma qablu kelli esperjenza vera fakjata, u like bdejt nibżan msaħ Tinder, infatti wara vera użajtu ftit, vera mħedix fucking xnamel.
Imma Let me guess, Marbi. imma kien xarbi. Ma kien xarbi, Malti. ja, rekord. Malti. Kont se tinqelleb fuq Tinder, insomma, ġejt match ma' wieħed u I mean, he was pretty nice, you know, u dakinhar kelli karozzant il-mechanic, to be honest. U għalli trid imorru niklu Tex-Mex. Marija Tex-Mex. U jissu għallu għattatu l-emixum, but baqa jgħidlu weja, he was very persistent. Persistent. Tajba. U baqa jgħidlu għattat, tipo, fuck it, what could go wrong? I mean, morna date, għaddalija, morna Tex-Mex, kilna vera kien mistijek, like vera xaj, u għet, u rejt. Wassan id-dar, mort id-dar, insomma, un-bat, għadna nitkelmu, fuċet. U jien kollu jgħidli għax irrit jirranġa karozza sqalnija jew xi ħaġa, ma nafx, apparently ma jistgħux jirranġaw għaw Malta, naf bullshit. Jolla xkellu jagħmilha. U baqa jgħidli McLaren għadda biex kellu. baqa jgħidli jammurru sqalija jagħmijaj, tipo ħanixtieqlek it-tikiti jammurru. Issa, jiena ovvjament bdejt ngħid istida darba tqajt miegħu mhix idea tajba li it-tieni dejt imur ġo pajjiż ieħor. Marbi. Le, mhux Arbi Malti. Short Arbi. Arbi short Arbi. Insomma, ma nafx kif imbagħad wara l-bżam jgħid li qatt tfakket għat-torret għamur sqalli, I mean qatt ma murtu why not? Ħallas lek il-passaġġ qed nasumi. Eżatt, ma u baqa jgħidli, you know, why not? I mean, u jiena nemmen li fil-bidu raġel irrid jitfa' naqafet, mhux ħallas ma tagħmel sens fil-bidu. Le, jekk kont jgħidlek biex tmur ma tħallas inti. Mhux raġel fil-bidu għax qed jgħidlek u fil-bidu. Le, ma xorta anke tkun dating fil-bidu naraħa bla sens eħel tħallas il-mara, tipo Xiġifieri, Le, inti taqbel ma ħadha l-istatement. Mbagħad meta tibdu relazzjoni, orajt, ovvjament taraw il-futur tagħkom taqsmu kollox, imma fil-bidu tkun romantika l-raġel ħallas l-ewwel. Tiġi xtejli li le? Skont minn rrit id-date, junek nifimma. Jiena ġiri kelli date rrit jaqsam 50-50, battu tlat, ta' Le, jekk nistidnek għal date jien nemmen li għandin ħallas jiena, ma mhux tiġi tgħidli għal-bidu ir-raġel li tħallas. Għal-bidu, L-ewwel wieħed. Eżatt, jekk l-ewwel wieħed sostja. Jiena Jgħadek balla kupons. Jiena jekk imur dejt. jekk ikolli lek, kolli sponsor nagħmilha. Jiena jekk imur dejt ma xi ħadd l-ewwel darba jien nippretendi li jiena ħanħallas, imma jiena ngħidilha ħammur inħallas. Ħammur inħallas. Se nħallas ta'. All right, ħallas jien? U ma nipretendix li ħatħallasi, imma nipretendi tgħidli imma tagħmellek biex ta' parsi tfittex il-wallet. Tiftaħ il-portmani jkun voice. Imma biżejjed jiena timbaħni. Dik suppost kut fajla tagħmilha hekk hija rispett. Deċenza Inti il-boyfriend ta' 18. Ħanejdilek l-istorja. Sorry, għandek raġun, sorry, nsejt. Jekk dan ma provax joqtlok nieħu għalija jiena, għax ilek ġejja bit-tul, ejja titkun xaġa heavy. Hija x'għandu parti da. Ejja, għax għandu parti ta' tifla żgħira. Ejja. Intqajna it-tieni darba d-deċiġi ma naħseb mill-ewwel dejt intqajna. Għaddalija. Fil-karozza mimkistra li għandha bżonn tissewwa ma tajba biżejjed biex titlas għalija biha. Dik doġġi ħafna. Doġġi ħafna dik. Tlajna fuq il-vapur, Virtu Ferries u... Il-liba ditti. Eżatt. Ditti. Sorry, ma nafx. Tex-Mex, McDonald's, Burger King. Kolla tajnjom exposure. Tajba ħalli. Insomma, eżatt kif tala il-vapur. Dalli. Għalli, għasti diġan hobbok. Ovvja. Nafaq dak il-flus kolla fuqek. Għabbat jinkwita, Għalli diġan hobbok. Ma lej kienet creepy, ma kienix like diġan hobbok. Għat madonna xamirt bidi għandi jumejn ma dar ostja fucking sqalija tgħid li jħobni fit-tieni dejt. Għat għandek il-numru tiegħu. Le, blokjati għad. Saqseħ minn fej ixxi droga ostja dak, jemmi powerful tiegħu ostja. Biex tinsaqsi kol, flow date. Kien normali, naħliflek dak il-normali. Le, sa fej wasaltu. Vera, sa fej Għax jek dana. Naħliflek, le. Ma ġara xejn Le, l-ewwel date. naħliflek. Askis. Għas xej. Askis, le.
naħliflek. It-tini dejt, qabel ma qalli love you. Uj, mux l-ewel date. U għed t-prova taħbija. Le, isma. U tellek sqallija xi ħaġa oħra. Jina open, ġifiri, kiku naqbatu nejdlek sarraħ rasek. Imma reba kien iċċek. Ejja. Kompli ġero, għallek I love you. Umbat. Jina għalek frisajt, I was like, t-tihdu faxka ma t-tħuħza kħedin. Insomma, mbatt ma stajna. Xejn tela, il-vapuru. Għanna t-tickets allura jumejn oħra. Għamilt ġifiri jumej jemmek miaw. Mbatt indunajt li għandu xaħġa ġifiri. Ġaġa, bil-fort, ma tanx Ġifiri għamilt jumej. Dom tħafna biex t-realizzaw. Thank God, thank fucking God. Rajt il-ħabibti jemmek. Kienet marret u ħeda sqallija waqt li ħonna nieħdu kafe. U inti mija inti. U għatlu miskina da waħed sifret u ħeda u għatqot maħna, you know. U għetnej, anka fil-sodda għat fil-rokna menu jiprofa jieġi. Imman-bat. ċanamel, għajdli, ma tlajċ bil-karozza tijaj. Egridu, Tlajna bil-karozza tijaj. Minti misseket lu Ivan hobbok. Eżat. U tamel weekend għatta parsi, jom. Għatta parsi taħxieħ. Le, zabbab. Zabbab. Għajdlu kemm inħobbok iktar jek tixili da diamant. Eżat, biex jek ta' naqru hekk. Umbat, tengod, anka għal-vapur kważi konna tard biex naqbduħ, you know, kont murt fuq il-four-wheeler ma ħabibti u għek. U xet kħet jgħamil il-ġeri u jibki fil-xawer għadu. U kienet issu il-four-wheeler, u ħabibti kienet issu four-wheeler mal-guides. Ok. Morna mountetna minna li. Alright. U x'naħseb xtrali xie Kristin. Illa. Krista, għalla 13 euro, ma rajt. Ma tburx taħseb xie ċurketta zwieċ, għarrajt. Agreed. Tkun naqata glajf li fuq it-tini xie smooth but blaj love you, ek Bellaħni, nejdlek, bellaħni ta' veru. Of course, no. Għax jena persuna, like, tipo, I am strong, u meta xaħat jiġi jgħidlek I love you fuq it-tini dejt, fakjatni, ju. Umbat. Assertive il-raġel. Ne, zgur. He knows what he wants. Meta ġejna l-ura Malta, jinkollu jibatu messaċ. Persistent. Kolla doni tajbina. Creepy is the word. L-unika ħaġa li jarbi. Ma kienx fucking arbi. ġidi, ma kienx arbi, jgħaf. Xkien? Malti. Mux arbi. Baqa jibat like, għasti marriċ nitilfu li għanna, għaxin hos connection u ek, u like vera klikjajt miegħek u ek. U jina, tipo, għatlu isma, like, ma hossi, I don't feel the spark u ek. Dak għazgur, you must have been probably his first one, or he fell head over heels. His first kiss. Biex ta' sar inti ma' l-ewwel wara fit-tieni date ta' full love mode. U tiħux għalik issa, daħan għajdlek, imma biex to fall in love with anyone, inclus inti on the second date, hassle, ma stax ikun. Ma stax ikun. Persuna trid titgħallem naqaxini, whatever. Trid tixhom ir-riħa tal-bass u tal-ħara. Biex tkun taf jekk din vera tħobba jew le. Wara li qed hekk u jisni waqaf nibatlu mbagħad inbidel minn like u kien jidher tal-biża' minn għax anke l-ħarsa tiegħu like kienet. Kien jidher tal-biża' u mbagħad jissu qabdu ġejjin il-hate like kemm inti kera. Tajjeb. U like. Isma' li qed kollu jiġri fi żwieġ. Bada jgħid Għara Forris. Talabni għal flus ta' ticket u l-Kristal li xtra li l-ura. Tajjeb, ta' 14 euro. Għalli kollu xirrit, għalli kollu xirrittini l-ura. Għatlu, għatlu tipo isma jina settiljata fil-ħajja minni xie gold digger, you know, I worked very hard to get where I am. U tipo, ma konċet nibbamja minn fuq jowek. Għatlu ma tiġix inta xinti għad bezzani, għatlu ġib il-missierek. Ġib Ġi missiru. Missiru kien hot? La. Le, ok. Ħasbita, Ġi missiru, Ġi missiru kien jidher naqdu suppuntat jieħu l-flus, to be honest. Missiru kien jidher raġel all right, xanet kontriħ. U tipo, like,
Alex sorry jew xi ħaġa. X'qalli sorry. Umbat iskoprejt li daw imurru training fl-imkien la rus tiegħi. Lex. Le, rusa. Da. Imur training miegħu. Zowada, Tejġis mijiet. Għax għadek kif fuck jgħajtni għaw. Zowada, diġrat. Qabel malt għajt miegħu. Wara sirt naf li jmurru training fl-imkien. Meta sirt taf li meta kont miegħu, x'ismek, brother, by the way? Carlos, meta kont ma' Carlos indunajt li dana. Meta bdejna nitkellmu jienu Carlos rajt xi jittrat. U inti tmur training ma' Daddy jew ma' Liben? Ħanibdew. Jew ma' l-Ispiritu Santu. Le, ma Liben imur. U inti għadek tmur training miegħu? Konfli, fil-jistilsi. Ba heavy. It was a very bad Tinder date experience. Tom xtamlu torġu barra tfittxu l-inkwiedek. Ħammur naħxi ħajti. Vera, ħafna. Ħammur naħxi ħajti. Kelli bad dates, so x'tagħmel. Kulħadd kellu bad dates. Issa għandek consecutive good dates ma' l-18-year-old kemm 20. Dana kien, meta għet miegħu kien 18. U dana ħattu żgħir inti qed dan ostja tajjeb ħajkun. Għażiltu żgħir biex inti meta tixjieħi kollu biżejjed saħħa biex jimbuttak bil-wheelchair. Għax ida ħad xi ħafna iktar qablu żguru. Kif tħobbhom l-ġiel apparti taħt l-età inti? X'inhu ma il-characteristics? What do you like? Jidru bħal drugati? Għaxin, għasandu tatu wahda. ċaddu x-xalsa ma l-kolom xi statement tajba. Ma l-puntuwa, li vera jider normali, u għajja, ma jidirx. Mux traumatized jew Għanda t-tatuzi, tali biex kunu tafu. Għandi kemm Bil-cornrows, inti jisek il-asmentijak Jay-Z ħajkun fil-tix tijak, Propja mill-Bronx, ħriġt, brother. Ara, opposite. Inti ġimata joħra xemx għandek bżon, toħroċ album ġdid tar-rap, di garantilek. Għaxemmi, u xismu Carlos. Ta' kbir u konsibi għal-kurzita. Għax vera kollox ħana. Kem jider ħafka? Għamela l-krippoħ, missirek tafu. Le dak jiġi minn familja healthy. Opposites attract. L-ostja. Imma veru, tiskanta, di xi ħaġa oħra men. Xiex. Jina, ovvjament, persuna rabbejt li nifsi u ma kellix ħajja faċli. Pero ma jfissirx għax jina trabbejt imkisra, ħankun imkisra u ħan ispiċċa ma xaħat imkisser. La, għaxej? Le. Għax ħafna nis jekk jagħmlu, ma jfissirx għax inti ġejt trabbija ħażina ħat kompli tmur down fil-ħajja, anzi, trid tkun aktar pozittiv u ek inti ħajkollok partner, dal-persuna is describing yourself, ġifiri, ovvjament, you need to find the best version. Jiena mrobbi minn familja super Christian, super good, super everything perfect on paper u jgħataw namel programma daw l-tlet zibel għaw, ġifiri, biex tara li mandux xaqsam kif it-robbija tijak, what you want, l-enerġi li jinti t-ġenri ġifiri, 100%. Ovvjament, I had bad dates, I had a toxic boyfriend, imma tal-limt minna. Agreed. Rajt l-affarijiet ħezzina, ma rġajċ għamilt l-istess. Kienx Juventin u kol, dal-liba. Juventin. ħana elbu fuq din Jena kont tabbati. Għamilt il-pritka tal-miljen. Anka jent? Għamilt pritka jemma. Għamilt pritka tal-miljen, għamilt xie xarajn istudja. Inliba, vera. Studjat biex jitla l-Vatikan jien. Studjat biex titla l-Vatikan? Nittallem il-Latin. Nittallem il-Latin. Il-Vatikan. Imma ħana ġana elbu naqa fuq xolok u fuq il-parrokki, etc. Inti tamel Thank you. il-parrokki ta' Antonella sowa? It's famous. Tixtijom minn għandi. Tixtijom minn għandek, as in she's one of your clients. Ġibinna ritrat bil-penti taħħa, ostja. Why? You sick fuck. PJ vera jiffanzja, ostja. Vera jiffanzja, PJ. Iffissat fil-Halloween, PJ, is good.
Guys, jena nittara kull-jum il-persuna, da. Kellek bżon ta' mux ovvja jafa ħabib taħħa. Fanka jisemmietek tħobbok. Kellek tagħmel Fil-bidu tal-programm edna nil-faqaw. Ġili kellek tagħmel parrokki għal nis famużi tipo li nafu għal celebrities Maltin, barranin, etc. Ara, jina ma ħosnix xkom dan li nejt minn għandu parrokka u Imma Antonella, tejt, għanz ħagġabdek fuq il-program tijak. Miex Antonella, she's very open. Legend Antonella li she's ready to give a spotlight to someone who helps her. Antonella nħobba. avant-garde. Ma tal-li inti ma tikxef in-nies. Aħna Sibnijom dan nies. U jekk ma sibnijom xaħan saqsuk. Daw in-nies jekk huma għandhom il-parrokki jew le, jekk il-parrokka tagħmel sens. Aħna għamilna design ta' parrokka għan-nies. Tal-jent il-professional tittejdina jekk hux design tajjeb jew le. Mela hekk aħna ġibna ta' biċċa parrokka żgħira ġejdin. Jider jisu imo. Realistiċi Kieku mux il-kulur. Tibrax jaxħa u tamel. So you can brush it, you can color it, you can do what you want. Dawa rasek, laġeb. Zoba xkirġa. Tajba, Freud. Bil-kat, kollox, vera solidi għad. Mela aħna minna, aħna ħantallaw l-ek personatajiet Maltin. Ifintajni long week. Titejdinna jekk ux tajjeb jew le u jekk xinti tagħmel xaġa differenti, mela, per eżempju. U għanajdulek u koll ir-raġuni għalfej dawn in-nies għandhom bżonn u jridu il-wig minn għandek. Mela, ħanibdow, Xavier Balzan u l-ewwel wieħed sewwa. Dan ovvjament jekk jixtieq wig ħajġi għandek. Issa dan jordna parrokka għal programm ġdid li ħajibda u ħajismu l-programm Xela Taħin. U il-wig li fan li għamillilu kien jgħad li miss Xela Taħin, x'taħseb? Jixraqlu jew le, naħseb il-hairline jgħatna għalura. Liba kemmu tajjeb. X'taħseb? Tajjeb oġbitek? Le? Ma nranġawa. Li miss. Alfred Zammit. Irid parrokka biex jitla l-qorti ħarrek il-Super One tal-li wara 200 sena u żewġ gwerer dinjin indunaw li Kalamita huwa programma ħażin. Faqqa din il-parrokka. Din il-parrokka tiegħha. Ġibtu jissu xi biker. Mhux tajjeb ġifieri, Alfred, tixraqlu jew le? Tagħmlu parrokka differenti inti. Biddillu ħwejjeġ. Vera, kun brajker joqgħod tajjeb naħseb jiena. Le? Li miss. Frank u Drew Zammit. Dan għabidu konna ħanġibu Frank biss, imma deċidejt nżid il-partner tiegħu Drew għax it-tnejn li huma jista' jkun ikollhom bżonn parrokka, però f'dar każ ġifieri Frank u Drew għandhom bżonn il-parrokka sewwa għall-interview mal-Magic biex jerġgħu jaħxu l-ħajja ta' JD. U dawn huma il-parrokki li aħna vintajni l-om tidin kux tajjeb jew le għax ġifieri hawnhekk. Tantx tixraqilhom. Ma ġobhomx? Ma bħax tajjeb? Ta' Frank m'għandux biżejjed kuluri. Mhux tajbin. Ma ġobhom le. Drew vera ġi tajjeb. Drew vera ġobli jiena. Li miss. Ixtieq nara xi ħadd li naf minn. Johan Grek tafu Johan Grek. Il-commissioner tal-films. Daw kollha nies famużi kbar ta' fil-ġismu da. Jiena ħin kollu xogħol ħid. I'm sorry. Mela ħajfmu għan-nies is-sinti titħaqxu. Għandu bżonn parrokka, Johan sewwa parrokka sabiħa, ħalli meta joħroġ il-film li jmiss ta' Ridley Scott ikun ippreparat biex jerdaħħulu. Kemġiex Adrian il-guru. Il-nostja kemġiex kumena. Tixtaqlu moħħok Johan Grek naħseb toqgħodlu. Tixtaqlu. Toqgħodlu, le? Għadet l-ostja. Li miss għandna il-Mike Spiteri. Tafu, Mike Spiteri tafu. Jew laqqas. I recognize him. Għajt, okay. Dan għandu bżonn parrokka għal music video il-ġdid tiegħu tad-diska li jisimha
ħanqa taħmar. Wara, jixraqlu Carlos! Jixraqlu. Lalla kem Ġider ġita fabxar. Vera Kingost, ja Mike. Distant memory. Vera ħareġ solid. Viex baħ Carlos, għandek xfi tista' minnhom lu inti. Jino Tajjeb, ġobni. ġew. Ħafna, ġeġ solid, le? Aha. Fucking King, un Mike. Charles Andron. Daw vera heavy. Għaddom zon, zewġ barokki biex jitellaw fex il-ġow ġdijt ma' Gaffiero u jisemmuħ No Women, No Cry. Oh, baba, kem Xerqu, ġitajjeb, ġivera tajjeb, u għajja. Simon and Garfunkel. Stajtu tamlu l-om xaħġa l-zba. Ixtejd li l-għada. Sorry, du. Charles Urale, tafum li mumma PJ, tafum li mumma. Charles, Ġi King, man, isu daw. Isu stjem mattur jixbħu men. Vera. Mattur vera jixbħu. Mo għja, ma ġoġ Ma dak tajbin. ġa mitlu frenza biss, u wara Ma ma dak kiri, da mux kollom fashion u zobbi, da ġifiri. Anzi maddom xie pjanta fuq rasom, minn flok. Li miss. Charles Andron u koll. Taħjam program ġdijt iħor differenti. Fashion show iħor differenti. U għandhom zon il-parrokki biex jitellaw fashion show differenti iħor ma' Gaffiero jkoll. U ħajsemmuħ ufti, kam aħna zbil. You're done. I know what you did. Guys, ċajta, aħna bisna fuqa. U xitkom biss, ovvja. Carlos Azzes lalla jitħajja wara waħda naħseb fema wkoll. Għanfem jek naqra xini. Xini mbelħa di, Disappuntata. Dizappuntata, inti dizappuntata. Ħanejlek għalix dinija ċajta li għan niblokki ħakka minnajti. Għax aħna dina fuqa bħala ċajta xaħat għalinna li u actually gay. U di ċajta għalinna u ġiviri, he was gay and was joking and he said this. Di għandix literalment derogatory, man! U jixin nis. Le, ma nistaw. Għala jismun, ħadna din il-remarka. U għajt jaqbel mija jissara, għajt jaqbel mija, u xed taqbel mija. Issa-naraw. Taf xie ġrida ġeja fuq di biex ndaħlu għajja għalja? Ebba, taqbel mija, għed tħossa di inside. Ma jider xejn. Jiena, għaleċ ġifiri ma jider xejn. Ma vera. Ma tidirx litra. Vera. Jiena għalek, għalfej taħseb għamilt il-dot jiena. Għadja, ma jider xejn. Taf kemem nis li jgħidu l-N-word, jit literally ma sax nejt l-N-word. Aħna musa nejdu l-kelma. Għan nejdu kelma li tirrima maħħa. Le? Le, bek. Mistoqsija fuq fon kulħadd. Jeżmin tagħmel il-parrokki tal-Frezzant? Xini? Tellix ma tafx minnu għal-Frezzant. Ma nafx. Ma tafx minnu għal-Frezzant. Dak għandek fucking membership premium plus mi, għawa, għalex kieku? U għu, Ex-Prim Ministru ma xminu għafrizzant. U għeja. Jina xejn hi. Tu bi fejta kizmin naħseb kienet edha l-Ingilterra ti kolli kell-ħazini, ġifiri jem kanzeronni li ma tafx. Le, vera. Probab, ifem, jina ta' 16 ġejt l-ora, ġifiri. Mela, yes, vera, ma kienx hemm għafrizzant. It was nowhere in the picture. Ma Mela, ġara xejn. wasalna fl-axħar, għanna l-axħar ftit quick fire questions da waġbuna u nexxinna, mux id-deċidejna, nibdew namlu għom spiss. Tlaqna. Jena? Tibtez mis xorta. Mela, 2, 3, 7, daw quick fire, Ma sax id-dum ta' siba. Għamil 1, 2, 3. Le. Ma sax. 2, 3, 7, kemm ir-rukkel ta' darek irrit niksirlek wara lejl nġib fit-toqba ta' sormok. Quick fire, ejja. 2, 3, 7. Ejja, 2, 3, 7. Xiex 2, 3, 7? Alright. Kemm ir-rukkel ta' darek niksirlek wara lejl nġib fit-toqba ta' sormok. 2, 3, 7, ir-rukkel, numbers. 0, ħazin. Limis, tira limis, inti. Ejja, ħana pantijom jajna. Tira għalissa. 1, 2, jew 3, xriħandra zokra ta' Mari.
Ta' ġobon, jinna. Ta' ġobon? Ta' ġobon, eba, limis! Sakra. Limis, H-I-U-V! ħata jitliħa għax għanda z-zokra ta' Mari! Ejja! H! Faqla l-ħalwaħt inti, ejja, maġġa xej. 2, 3 jew 4. PD id-distanza bej sormok u l-pastit. Daw Trakijiet. Le, di, Għasek, memx iktar. memx iktar Xit id-nina. Xit id-nina. Nibda l-paparrokka Imma guys, aħna wasanna għal tmiem oħra, nispera li ħadd pjaċir. Imma qabel ma nagħlqu kollox, dejjem ninsa thank you tal qed qatt ma nikbu aħna. Għandna l-aħħar set ta' interview li għamilna mal-ħbib tiegħek. Għal-ma nisaħir li għal imsina. Xkedda ġeja biex naqsam il-PBS gwarda manġa un bombalula l-Antonella. Għanna ma nistax nifim kif l-eskajjel Maltin ma jalmukumx kif tiskarna ħaruf. Imma l-waqt il-lesin tal-pi, tat fl-sports broad u ħert inta fawtun fuq il-gidi. Jufu xisuq n-nisa. Jufu jisuq iktar mill-irġil n-nisa. Il-profa fuq meta da fuq il-mobile tagħmel il-make-up waqt it-tlimma l-formula tal-bumper tu bumper bil-les tal dak laħtif għamil wara. Mbagħad kellem. Meta kun taħadni niżżewwix ma kallex lera taħt rasi. Biex nitrajjaq kien ikun li nħaddem għal-mara. Ħalqawun għal-iktar. Imma mbagħad beħħajt iż-żewġ ta' bniet kbar li kelli waqtajt ta' xewti. Ajwa. Strajt Mercedes V. Isma, l-spooner. Duk raġel transgender. Jimmi suffleti tal-lama wiċċu. Mimma l-pestizzet jahduħlu. Naħli fuq l-ewwel l-laħ li jekk nara raġel imsalla fuq kull xi fixxu klassi tal-iskula dar-boħra ħażan għalikum. Għallen qassamlu l-kaxxa tal-first aid ħdieħ dar-boħra. Għara l-lesbjoni, dawg jafu jisuqu. Imma l-karozza titkun automatik, għax dawk ma jħebbuħx il-girliver. Asma! Kansi għamil l-spooner biex jidħul l-Amerika essa li Trump uġet jaċċetta trans. Jien naqbel ma daw l-speed cameras kella, għetibutu iż-żazax. Isle, dan kella minn sejħalsinna l-pensjoni. Jien dik tal-ismen! Il-liba, guys, aħna yes, daqsek għallum. Kienet tajba, kienet twila. ħabiex rasek dawk il-bicċet fejjet ħana. Il-bicċet fejjet ħajn qataw jien ħajn qataw. Alright. Ma l-nek xamara. Vera. U x-nejk la għandek JD. Jien għandin nejk. Ma l-nek, għax kull darba li tejt ħataq taħħa bitċa naraxħa fuq il-show. Vera, għanda raġun ta' kamel darba. ġejdi l-iktar u jgħet responsabli ġannini dajbi Issa ħadd il-51% share jiena. So ma jistawx jamlu il-ding, il-51% share. ħadd il-51% share. Il-49 ġifiri. Iżom, jiena ħadd l-executive decision il-bira li tax-show tiegħi. La bibżom. Ma jistax ikun, ma jistax ikun. Għanajdu grazzi lill-sponsors għabben nitilqu. A to Z Electronics, maħna bit-tech u l-affarijiet li juża l-spooner and color conditioning. Onlineintimates.com, Toys 18+, tistaw taraw xibieħu apparti minn hekk ħafna iktar affarijiet onlineintimates.com, 5pointsgrowing.com għal dawk li jixtuq jirabbu pjanta ħelwa tal-Ficus 18+ ukoll. Fire and Fork, kull nar ta' erba' €50 all you can eat meat. Black Box Pro illi jieħu sibna bl-audio anka fil-live show ser kun qed tina daqqatit kbira, Black Box Pro. U Met Photography illi jgħataw maħna joħdenna ritratti, kull podcast, mi media u koll joħħostjawna kull podcast fil-premises tagħhom. U Stretta
pinta stretta, pinta pjaċir, ħajkunu mana fil-live show u kol, se tkunu tistaw tixtru l-birra minn emmek. Duqwax, vera tajt. Talking about the live show, very good beer. Vera inspiring. Mux birra, ma IPA, għandhom l-IPA u koll. Kemmi tajba, Differenti, jien ma nifhimx fihom. Dik IPA, Indian Pale Ale, naqa fruity, jek, it's special. Mela, waqt tisemma live show, tinsewx guys, għana tickets għal-bejħ, 30 ta' April, 2 u 3 May, fi 30 April lejlit festa, tickets jinbiħu fast, morru fiċuwa malajr, ħan noħorġu il-mistidnin next episode, ħan għajdu minnu mal-mistidnin u nigarantilkom li you're not gonna be disappointed. Pero qabel ma nagħlqu nixtiequ s-soltu aħna natu biċċa ta' beautiful rigal żgħir lil Jasmin u bil-ġismu tal-spooner, bil-kart tal-spooner. Orielu, eżad, guys, għadkom zon xieċi the works, kelmu għada l-spooner, tira l-Jasmin għatali l-ħanut. Thank you l-Jasmin, apparti dik, yes, u koll. Thank you, Għantu għaxa ħagġa. Għana affari speċjali mill-ħabib tana tal-online intimates ħantuk biċċa ta' bubblegum perfume. Jider vera nice, very good. Xinu xibbat perfume? Tamlu mal-patata. Letteralment, ħatilabu bieħ, brother. Thank you, Carlos. Jek not your style, għana jħoraw pheromone perfume, spicy, li tistaw inti u college li t-ċekja xem. Tażal wahda. Tażal wahda, ġiviri tażal wahda, ma edina fuq il-monti tal-Birgu. Għana pawentu għal-fwej, għandak. Fett kitu għantu zaħ. Lesta tajba, finish. ħanaraf. Le, da vera sabiħos tja fl-xkud. Nice, so It's good. Bil-Alexa puff. Thank you Very good. ħafna, Ultimate. Thank you all online intimates. Ultimate bihi television. Abba kolla semmejni. Thank you ħafna, napprezza. Xejtilna program L-ammont ta' mileage li ħadu n-nis li ma ħalsu nix fucking penny u Online intimacy u like dak. Guys, ma thank you kbira li Jaz għandek xi tip ta' plugins iktar nerġaw nwadbu Juicy brand. Sowa? Fuq Instagram edha Juicy Baddies Malta, għandi l-ħanut tiegħi Hair Extensions by Jasmin. Jek titkellem fil-mikrofon jifmuk. U għandi Cleo Eyes tal-contact lenses. Prosit. Clear Wise secondary lenses, Juicy Baddies u Hair Extensions by Jasmin. So guys, għandkom zonna beautification, gear, dejjem għandkom il-Jasmin now. Guys, thank you very much il-Jasmin process. Thank you. Thank you Tali J. You're a good sport. We love your xin il-kelma, your energy. It's very beautiful. I mean, keep doing what you're doing. Kif għattilkom, dark humor has helped me fil-verita, għax kiku ma kena biex dark humor, Milux. I would have been very sad. Milux mux billi baħarġu studio li il-laughter u għattant qawwi pala dopamine ġifiri receptor li Sammaġna. actually din jaħsbu biex jibdaw jattuwa pala kura flok l-antidepressants, ġifiri heavy shit. Fina għand għataj sussidjana dal-istja gvern. Ma nafx jek vera li Literally, it makes literally, I am not sense. joking, that It najdu. does make sense. Et najdu BBC ġifiri, level type Ostja. articles li they're actually studies li Ostja. it's actually. Ufti! Erġa bebe. Il-puffi għal. Puffi. Pero għala folja kbira, thanks guys, ma ninsewx tifollow jawna Buy to Bacon fuq kull imkien edin YouTube, Spotify, Patreon, kull imkien, pero l-ikbar u mux l-inqas, grazzi kbira l-istidna speċjali tagħna il-Jasmin! Thank you.